L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. 4 sindki Awċin li kienu ġew eletti mal-Partit Nazzjonalista issa ddeċidew li jerġgħu joħorġu għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ta' 8 ta' Ġunju li ġej imma mhux iżjed f'isem il-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt se joħorġu f'isem il-Partit Laburista jew bħala kandidati indipendenti. Is-sindki in kwistjoni huma tal-Asri, taż-Żebbuġ, tal-Fontana u tal-Arb, b'sindku minnhom jgħid li l-Partit Nazzjonalista lanqas indenja jistaqsihx joħroġ fuq ismu u għalhekk ħareġ għal rasu. Svela dan it-Times of Malta li f'rapport qalet li s-sindku tal-Asri Daniel Attard li kien irreżenja mill-Partit Nazzjonalista fl-2022 qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet issa se jikkontesta f'isem il-Partit Laburista. Attard saħaq li kien pass naturali li jikkandida ruħu f'isem il-Partit Laburista la darba dejjem ħadem għal ġid tal-lokal. Għallu qatt ma kien qrib il-poter tal-Partit Nazzjonalista u għalli kien hemm bosta fatturi li ġaluh jitlaq mill-Partit Nazzjonalista fosthom ma felaħx jara kandidati nazzjonalisti jaħdmu kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Għalli meta tkellem dwar dan internament fil-Partit Nazzjonalista huwa ġie mwarrab. Għalli l-Partit Laburista fetaħlu l-bieb u ħadem id fit miegħu fuq proġetti għal ġid tal-lokal. Għalkemm mhux perfett il-Partit Laburista jaċċetta u jindirizza l-iżbalji kif wara kollox jien stess nagħmel żbalji bħal kull uman ieħor għal is-sindku tal-Asri. Sindku Awċi ieħor li ħajjikkontesta mal-Partit Laburista issa huwa dak taż-Żebbuġ. Niki Saliba qal ukoll li kien pass ovvju li jikkontesta f'isem il-Partit Laburista wara li rriżenja mill-Partit Nazzjonalista u fl-aħħar leġislatura għamel parti minnha bħala kunsillier indipendenti. Għal il-kunsillieri nazzjonalisti bdew ixekklu xogħol il-Kunsill. Żewġ sindki oħrajn li qed jerġgħu jitfgħu isimhom iżda mhux f'isem il-Partit Nazzjonalista huma Xavier Borch tal-Fontana u David Apap tal-Arb. Borch qal li l-Partit Nazzjonalista lanqas biss kellmu biex jikkontesta f'ismu. Dan apparti li saħaq li jaf kunsillier nazzjonalisti ieħor li ġralu l-istess. It-Times irrappurtat ukoll li bagħtet mistoqsijiet lil Partit Nazzjonalista dwar dawn l-iżviluppi iżda l-Partit ta' Bernard Grech lanqas biss wieġeb lura.